Żewġ nisa Kolombjani tresqu separatament il-qorti wara ġlieda f'paċe fil-Fissi għand bikrin ta' tnejn. Waħda minnhom ammettiet l-akkużi u ngħatat sentenza sospiża fil-waqt li l-oħra ċaħdet l-akkużi u nżammet taħt arrest preventiv. Il-każ seħħ fi triq San George fejn il-pulizija kellhom jintervjenu fi ġlieda verbali. Maribel Serna ta' 25 sena kienet akkużata b'teddid, reżistenza għall-arrest u nuqqas ta' ubbidjenza. Hija ammettiet il-ħtija u ngħatat sentenza sospiża u multa illi l-qorti ordnat titħallas immedjatament jew tinqaleb f'ħabs minħabba li d-difiża argumentat li għalkemm kienet offensiva sentenza ta' ħabs ma kienitx xierqa. L-oħra, Katerin Vanessa Castano ta' 19 sena ġiet akkużata wkoll illi tat daqqa ta' pon lill-pulizija u kaġunatilha ġrieħi ħfief. Hija wuxbet mhux ħatja u talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba r-riskju ta' ħarba peress li kienet fuq tala. Hija nżammet taħt arrest preventiv.